Il-Prim Ministru Laurence Gonzi jiddikjara li skontu d-dover tiegħu u li jibqa' dej fil-Gvern sal-aħħar sekonda quddiem ix-xenarju li nħoloq bir-riżenja ta' Jeffrey Pullicino Orlando mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u mill-Partit Nazzjonalista. Dak hu l-ewwel dover tiegħi u beħsieb li naqdih sal-aħħar sekonda. Minkejja bir-riżenja ta' Jeffrey Pullicino Orlando l-Gvern issa uffiċjalment maċċandu maġġoranza parlamentari, Laurence Gonzi jgħid li ma jidhirlux li għandu jikkonsulta mal-President tar-Repubblika. Jekk għandix nikkonsulta mal-President ma jidhirlix. Laurence Gonzi qal l-aktar importanti mhux kif se jopera l-Gvern fil-ġimgħat li ġejjin. Mistoqsijek bir-riżenja ta' Jeffrey Pullicino Orlando solvix l-instabilità fil-Gvern tiegħu, Gonzi għal darb'oħra wissa li f'każ ta' azzjonijiet oħra kulħadd irid jerfa' r-responsabilità. Dwar x'jagħmel ħaddieħor jiena dejjem qatt ma noqgħodx niddejjaq ngħid. Deċiżjoni tieħu ħaddieħor u mbagħad ikollhom il-konsegwenzi tagħhom u kulħadd jerfa' l-konsegwenzi ta' dawn l-affarijiet. Mistoqsi reaġixxi dwar il-possibilità li jkun hemm talba biex il-Parlament jiftaħ qabel l-ewwel ta' Ottubru, Laurence Gonzi rrifjuta li jikkummenta.